Is-sitwazzjoni diżastruża fil-Mosti ferm aktar serja milli wieħed kien jobsor. Dan hekk kif diversi persuni qed jikkummentaw fuq il-midja soċjali dwar inċidenti li qed iseħħu kawża tax-xogħol li qed isir wara li ħadd mhu jagħtihom widen. Familji u residenti, waħda wara l-oħra, jgħidu kif minħabba telqa u nuqqas ta' sigurtà li hemm fil-pjazza, diversi persuni qed jispiċċaw jaqgħu jweġġgħu. Persuna partikolari qalet kif in-nanna tiegħu li għandha 82 sena tista' tgħodda b'waħda wara li spiċċat weqet u fekket imneħħera. Dan fost ġie ħfief oħra li esperjenzat kawża ta' tħarbit u telqa li hemm fit-toroq prinċipali tal-Mosta. Nanna missina xtaqet tinżel tara Santa Marija ħieġew bħal kulħadd. Kienet akkompanjata mat-tiju tiegħu. Kif waslu f'dik li għatlek li warejtek. Waqgħu faqgħet wiċċaw. U din ma kienx l-unika persuna li sofriet minn ġie gravi wara li għadhom għaddejjin ix-xogħlijiet fil-pjazza. Qabel id-nana tiegħi weġġet oħra u l-oħra ġitar. Għax kisret saqajja tnejn u għadda ġol wiċċer sal-ġon tal-lum. F'kummenti lil dan l-istazzjon Nil Vassallo qalilna li l-awtoritajiet qed jażlu li jiftaħru dwar kif se tkun qed tiġi l-pjazza. Iżda fl-ebda mument ma ħasbu biex jaraw li hemm is-sigurtà kollha meħtieġa għal dawk li għaddu minn din iż-żona ta' kuljum. Nana tiegħi ġifier taf tagħmel kollox b'saħħitha timxi bla ebda għajnuna. Ġifieri dil-mara ma tax tinżel il-pjazza ġifieri. Għandhom sakri d-dardana aħna. Nil Vassallo qal li jifhem li l-proġett irid isir iżda s-sigurtà għandha tingħata priorità. Ix-xogħol li tisir iva, u nifhimhom li tisir ix-xogħol jiena. Imma għal-inqasu, kienet dik issa toqgħod fejn waqgħet in-nanna. Għalaqgħu akun kosmur fin-nofs għalaqa, ġifieri anke t-tappieri mhumiex livell. Ix-xogħlijiet fil-pjazza tal-Mosta ilhom għaddejjin għal xhur sħaħ bis-sindku laburista jgħid li dan ix-xogħol mhux mistenni li jitlesta fi żmien qarib. Anzi sal-ftuħ tas-sena skolastika il-pjazza se tkun għadha maqluha bix-xogħol mistenni li jkun lest qrib il-milied. Is-sindku kien ikun kollu hands-on hemm isfel. Ta' perit. Ġifieri l-affarijiet is-safety u regulations jafhom naħseb jienu. Jafhom iktar minni. Sewwa. U n-nies bdejdu dik hemmhekk safe, hemmhekk safe, hemmhekk safe, u hemmhekk safe. Dan iktar u iktar qajjem rabja fost ir-residenti u dak kollha li jagħmlu użu minn din il-pjazza u l-inħawi. Buħud jgħidu li sempliċiment waqa' kapaċi twassal għall-mewt b'mod speċjali meta jesperjenzaw xi anzjani. Dak il-flus ma jagħmlu l-bija. Importanti saħħet in-nanna tiegħi sewwa għax fejn tidħol ma jidħol ħadd. Filmati u ritratti li qed jinxterdu fuq il-midja soċjali juru l-periklu li qed hemm, tant li jekk wieħed jaljana rasu faċilment jispiċċa jaqa' jweġġa'. Ħajja nifha responsabilità. Jien dik ħajdli. Ħajja f'aħħar responsabilità, in-nanna tiegħi fara responsabilità. Sewwa. Għax iqra tiddaqqa mhux jeqra tad-daqqa. Iqra tad-daqqa miskina. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar hija terfa' kollox, ħadd ma ħajerfa' xejn. Kristin Mamo għal Net News.